Waqt li kien qed jitkellem f'attività politika l-kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Biex saħaq dwar il-ħtieġa urġenti li nindirizzaw il-problema ta' sewqan taħt l-effett ta' droga u l-alkoħol li qed jikkawżaw tant inċidenti u mwiet f'pajjiżna. Is-soluzzjoni hi random testing fit-toroq għall-alkoħol u drogi, miżura li teżisti u pruvata f'pajjiżi oħra. Dr. Jonathan Joslin u anke Dr. Michael Spiteri f'post fuq il-medja soċjali għamlu dan l-appell u enfasizzaw dwar ir-realtajiet li tobbaw il-paramediċi tal-emerġenza qed jaffaċċjaw ta' kuljum. Biex saħaq li jaqbel kompletament ma' dan l-appell u ma nistgħux nibqgħu nipposponu u ma nistgħux nitilfu aktar ħajjiet. Biex saħaq li jekk ikun fdat fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista se jagħmel din il-kwistjoni bħala priorità tiegħu billi jimbotta għal bidliet leġislattivi meħtieġa, billi tingħata seta lill-awtoritajiet biex iwettqu random testing mingħajr il-bżonn ta' suspett, ikun hemm sospensjoni immedjata tal-liċenzja fuq il-post tal min jinqabad jabbuża u tolleranza żero għal sewwieqa taħt l-influwenza tax-xorb jew droga. Biex saħaq li qed jintilfu wisq ħajjiet, qed tinħoloq wisq tensjoni fuq is-sewwieqa responsabbli fit-toroq tagħna lejn l-anzjani u l-ġenituri li jkunu fuq il-bankini. Kull ġurnata ta' nuqqas ta' azzjoni li tgħaddi tfisser aktar inċidenti li jistgħu jiġu evitati. Borġ qal li din mhix kwistjoni ta' politika partiġjana żdija responsabilità li n-nies tistenna minna l-politiċi. L-għodda teżisti, l-evidenza li għandna problema qed jgħidulna l-professjonisti u ċara l kulħadd. Jonqos biss li naġixxu għax għandna r-responsabilità li nagħmlu hekk. Tem jgħid Biex.